6 fkieren tal-baħar għamlu l-bejta tal-bajt tagħhom f'waħda mill-bajjiet Maltin. L-aħħar fekruna biedet il-bajt tagħha fil-bajja tar-Ramla l-Ħamra f'Għawdex. Dak il-ħin, in-nies fuq il-bajja resqu fil-ġenb u b'ammirazzjoni raw il-fekruna tagħmel il-bejta u tbit. TVM News irħiela lejn il-bajja tal-Mixquqa, magħrufa aħjar bħala l-bajja ta' Golden Bay. Hawnhekk 3 tifkieren oħra għamlu l-bejta tal-bajt tagħhom f'din il-bajja fil-majjistral tal-pajjiż. Stanley Gatt, uffiċjal tal-infurzar fih dan l-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi l-Era, spjega li bosta jinsabu fuq ix-xwiek għal fatt li fi ftit jiem oħra mistennija tfaqqas l-ewwel bejta li tinsab massa lejl u nar. Jispjega li mindu biedet l-ewwel fekruna, l-uffiċjali tal-Era flimkien ma' dawk tan-Nature Trust indukraw sew kull bejta biex jassiguraw li l-bajt ifaqqas b'suċċess. Fost oħrajn, semma li l-bejta tiddawwar bil-qoħ biex il-pubbliku ma jagħmilx ħsara. Essenzjalment, cordoning dak huwa primarjament reċint. Dak isir sabiex nevitaw illi l-attività tan-nies bħal trampling jew nkella inti tqiegħed xugamani jew nkella saħansitra iddaħħal umbrella ġo ramel. Nevitaw illi dik tip ta' attività tagħmel ħsara lil-bejta. Mistoqsi minn TVM News dwar l-att rekord ta' fkieren li telaw l-art biex ifaqsu, il-President ta' Nature Trust Vincent Attard attribwixxa dan għal fatt li l-baħar saħan malajr. Qal li l-bajt ifaqqas fuq medda ta' 3 iljeli u l-proċess jiġi massess bir-reqqa minn għexieren ta' persuni. Żied li l-frieħ joħorġu mill-bejta matul il-lejl jew mas-sebħ u d-lonk jibdew ifekirnu lejn il-baħar. Dan għax minn barra sħana tal-jum, iktar ma jisbaħ, iktar ikun hemm ċans li jittieklu minn annimali oħra. Importanti li n-nies josservaw ftit l-effett li hawnhekk hawn bejta. Jiġifieri ma jagħmlux ħafna storbju, billejjed nitolbu li ma jagħmlux ħafna dwal, għaliex ovvjament hawn bajt li qiegħed hawnhekk qiegħed hawn biex jiġi biex ifaqqas. Allura importanti li nżommu r-regoli. U mifhum li spiss il-fekruna tbit fil-bajja fejn tkun twildet madwar 30 sena qabel. Minkejja li kull fekruna tfaqqas mijiet ta' bajt huwa stmat li 6% biss tal-fkieren li jfaqsu jirnexxielhom jikbru u jgħixu għal daqstant snin.